Il-Partit Nazzjonalista lest jgħin lill-Gvern bla pjan biex ma jkomplix iżarma l-kunsilli lokali billi r-responsabiltajiet tat-toroq jitneħħu mingħand il-kunsilli lokali u jgħaddu għand aġenzija li se jwaqqaf il-Gvern ċentrali. Il-Partit Nazzjonalista għal dan f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Martes Portelli u Robert Kutajjar. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-Partit Nazzjonalista lest jgħin lill-Gvern u jinsisti fuq punti kruċjali. L-ewwel nett, il-ħaddiema li llum jaħdmu ġewwa Transport Malta u li ilhom snin jagħtu l-input tagħhom u l-esperjenza tagħhom dwar l-immaniġjar tat-toroq għandhom jingħataw l-opportunità li jmorru jaħdmu wkoll ma' din l-aġenzija li se titwaqqaf. It-tieni punt, il-kuntratturi kollha Maltin u Għawċin għandhom jingħataw l-opportunità biex jaħdmu fuq dan il-proġett. It-tielet punt, jekk hemm il-darba jinġibu kuntratturi barranin, esperti barranin, dawn għandhom jaħdmu id-fit mal-Maltin u mhux il-barrani jaqla barra li kontrattur Malti. Ir-raba punt huwa punt importanti ħafna. Id-deċiżjoni tal-liema toroq se jsiru, meta se jsiru, meta se jibdew u meta se jispiċċaw jiġifieri il-project plan u l-work plan ta' din l-aġenzija m'għandux jiġi deċiż mill-Ministru jew minn xi persuna ġewwa l-aġenzija imma trid tiġi deċiża flimkien mal-kunsilli lokali kollha. Il-Partit Nazzjonalista sostna li jemmen fit-tisħiħ tal-kunsilli lokali u mhux fit-tnaqqir tagħhom. Naħseb huwa obbligu tagħna li naraw li d-deċiżjonijiet bħal dawn li ttieħdu mill-Gvern propju fl-aħħar sigħat ma jseħħux mhux biss fil-konfront tal-Kunsill Lokali imma fuq skala nazzjonali. Naħseb li kien żball il-Gvern qabad u ddeċida waħdu mingħajr konsultazzjoni, naħseb li rispett lejn il-Kunsill Lokali jekk verament dan il-Gvern jemmen fihom għandu ikun lilin minn dak li ġie deċiż. U importanti li l-Gvern jikkonsulta bis-serjetà, però l-Gvern għandu jgħin biex inżidu l-poteri, aktar devoluzzjoni li skopew lini għalfejn twaqfu il-Kunsill Lokali 25 sin. Martes Portelli u Robert Kutajjar sostnu li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem favur is-sussidjarjetà u jibqa' jemmen f'dan il-kunċett anke fid-dawl tar-riforma tal-kunsilli lokali. Liema riforma l-Gvern għadu qatt ma kkonsulta dwarha.